fl ħarġimat kienu diversi dikjarazzjonijiet li jamel il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Buzutil biex jiddefendi lill-eks Ministru għal Għawdex Giovanna De Bono. L-akkuża hi li żewġa kien imexxi skema fejn isir xogħol fil-privat minn fondi pubbliċi għand dawk li potenzjalment sitaw kienu votanti ta' Giovanna De Bono. Iżda fuq reporter Simon Buzutil ħas li għandu jajt li l, -l kas mhux dwar Giovanna De Bono. Fil-kas ta' Giovanna, illi titratta terġa li la imma l raġel taħħa, i ċahdet kategorikament. Fl-ħarġimat kienu diversi sejhet, biex Giovanna Debono terfa responsabilta' politika. Zda' Simon Bozutil illi tibqa' jistenna. Allura man kunx tajt ras xaħat til-barra illi għamlet ħajjita taħdem għal-pajis fil-politika, ek? Iktar minn kas fejn hemm whistleblower u investigazzjoni tal-Pulizija Buzutil jibqa' jiddiskrivih tfih ta' tajn. Ġast għaliex Joseph Muscat il ħad filgħodu fil-każin Laburista ta' ma nafx fejn tefa' it-tajn. Dawn id-dikjarazzjonijiet Busuttil reġa' milhom fl-istess ħin li tkellem ħafna fuq l-onesta. Etna nagħmilha anki mill-Oppożizzjoni. Qed nieħu dawn id-deċiżjonijiet biex nuri li mhux klim jinfatti. Jekk nitkellem fuq onesta, mux wara l-elezzjoni ġenerali li ġejja, il-lum irrida l olesta il-lum etnejxa